Much lit Christmas tree. Di l'akbar size li kellhom. Daqs perfett. Jien kollox perfett nagħmel. Ħan nidħol ipoġġilek jien għax tqila. Trid tidħol id-dar tiegħi? Kemm ipoġġilek il-Christmas tree u nitlaq. Jekk ma tridx toffri li drink. Niflaħa. Ritt narak kuntenta. Rittek taħfirli tal-li ħallejtek tistenna l-xejn il-bira. Ħsibtek se tajli grazzi għalmenu. Grazzi. Mar jixtri li Christmas tree. Għada xirrit minn għandi. Charles! Ma xtrajt liġ set lampi għal-maħħa. Dot? Għajdli, Mr. Lewis. Ha, din għalik, ħuda. U le ma tarax? Ħuda, u rrid narak biha. Mr. Lewis, veru. Huda, inkella nħu fastidju. Jew inkella nagħmel f'qalbi u mmut. U jkun tortijak jekk immut. Lem, ma rridekx tagħmel f'qalbek. Mela Huda. U kieku tiżewġni, inti ħafna aktar. M'għandix mara, u m'hemmx iżomna. Jekk inti tridni? Mr. Lewis. Għalfejn ħafna paroli? Tridni? Jew le? Dot, qed ifittxuk. Nitkellmu aktar tard. Thank you.
tkellimnix, ta? Jien misni najdlek biex ma tkellimnix. Għalfej? Manko frejt li kikrateja u kafe, imqarta t-silma. Xejn, għadek ma tafx battika taħat biex ġibtilek id-dar bil-karozza tiegħi il-Christmas tree. Ħadd ma qabdek, jien għandi dritt infittxek għad-data protection. Lili? Iva, lilek, ma kellek l-ebda dritt fittex fejn uqgħod u tiġini wara l-bib tad-dar. Ma jimportax, għal dar oħra. Stenna! Mela kien beħsiebek terġa' tiġini dar oħra? Forsi. U x'kellek f'moħħok din id-darba? Ma nafx, għadu kmieni. Arax se nafsak. Jekk tersaq samqar 100 metru l-bot mid-dar tiegħi, inċempel il-pulizija u nagħmilek garanzija personali. Garanzija personali? Stenna! Ma nafx għalfejn tkun daqshekk, b'samihaj, inti trid raġel, jiena rrid mara, ma nara l-ebda raġuni għaliex m'għandniex. Raġuni waħda qalbi, ma taġobniex. Mela ħa. L-irċevuta tal-Christmas tree. X'nam biha? Biex ittihomli. X'nagħmel? Tippretendi li nħallas għajin ukoll? Jiena frankajtlek l-iskareġġ. Għamiltlek id-delivery, mhux biżejjed. Min hemm? Isma' inti taf li s-sinjura ġa marret l-uffiċċju? X'inhu? Is-sinjura ġa ġiet. M'hemm xalfejn tiegħi issa, basta llum. Dih kanun, min qabdu? Miegħi ma jiċċajtax għax minn taħt jibqa'. Sa qas minn taħt ma rridu. Qed nistenna l-kafe. Il-kafe, skonċentrani, qas naf x'qed nagħmel naħobba fih. Illum irridu. Iva, ġejja, sinjura. Imma x'hemm ngħid għalija meta ġiet biex tapplika għal dan il-post. X'kont qed naħseb? Jaħraq kif tħobbu int. X'kont qed tikkustinjaw intu Charles Dolodu? Min? Queen Elizabeth u Prince Philip. Fux kien qegħdin jikkustinjaw fil-lobby? Jienu Charles. Fux ej? Mhux hekk derdu? Le veru, sinjura, fux ej speċjali? Inħobb minkeħ ftit għax niggustah meta naraħ jinkiet. Ipprova nkeħx imkien fejn narakom x'inek ma jimpurtax. Il-ħajja personalitakom għandha ebda interess għal ħadd minna. Isma' sinjura, mhux dik it-tip ta' nkejja ta'. Bejni u bej Charles. Għadtek ma jinteressanix. U issek ma jimpurtax. Għal darħin kollu l-qattajt parla fil-vojt, irid inħarsek tiegħu jien. Issek ma jimpurtax. Sanajdila. Għadek ma bdejġ. Bonġu. Bonġu. Din Fortunata tiġi fix ħin trid. Tidħol fl-uffiċċju meta jfett lilha. U li trid jagħtiha? Intridu jtik xi ħaġa. Rridu ħallini kwieta. Tidu ma jkellmekx? Jekk jista' jkun. Imbagħad kif tridu jtik l-ordnijiet? Jibgħat li email.
li niqsa biz-ġurnata u kellek rebus fuq id-desk. Najdlek jien pupa, li minajrek ma jien xej. Xtajjaċ, meta tajdli pupa xi simak u ma la jibnu xi storja. U inti taħseb li dawk ma jgħidu xej fuqek, eh? Xi tridhom jgħidu? Li jkun, basta jgħidu li tajt fuq in-nies għal ħafna huwa passatemp. Dimet li ma nismagħhomx jistgħu jgħidu li jridu. Inse tagħmilli bela tiegħek għax qed immut għall-bela tiegħek minn tiegħek. Bella ma nagħmilhekx, imma l-ewwel ħalli nħares minn dawn. Isma' t-tifla kif għaddiet? Ma nafx fiex żelqet. Il-lut saqajja u ma seta' ċiċċaqlaqa, imma ma kisritix. Ma dal-għodu ma għamiġ miġuha bħal bieraħ. Setat tmura xogħol? Marret, issa tilla pazza kif tista. Nek kiex għassat lejja? Jew għaddej xieħsib minn moħħok? Ma jridx jammet li miġbut lejja. Fejnhom il-pilloli? Il-beraħ ma ħaċċejta? Ma ħaċċejn. Ma ċempiltlix biex issaqsini. Ivi, ma naf li ċempiltlek. Imma sakemm qtajt, erġajt insejt. All-ewwel kont se noħodhom it-tnejn, imma mbagħad ħsibthom mod ieħor. John, ma saħtek tiċċajtax. Jekk jiġilek xi ħaġa. X'għandek bżonn int? Qed jistennew il-firma tiegħek tal-maintenance għax inkella ma jkunux jistgħu jixtru l-affarijiet li jonqoshom. Ma staqsejt il-Mavis fuq il-pilloli l-bira. Staqsejta, ma kienieċ taf. Ma konċ taf li fil-ħodi hu l-bajda u f'nofsinhar hu l-ħamra? Iva, kont naf. Imma lili mhux hekk għadli x'kien staqsejtek. Għax dak il-ħin rajt għajnek imqabżin il-barra u. Kont se ngħidlek x'kelli mqabbes. Jekk tajta dik il-ħarsa li qed ittieha issa, ċa. Ha, mur minn quddiemi u ħallini narak mill-inqas. ċerġaj ta' mellu, smajtu jajjat minnaw. Naqta rasi barra li qabel ma tħalt fuqom kien sejbusa. Min? Is-Sur John. Kien sejbus lil Izmerja. U għend tajtilom fin-nofs allura? Mela jien kont naf. Għalhekk ħalli qed tagħmel li trid, jien qed li hemm xi ħaġa. Mhux hekk, John. Ħudhom bil-ħlewwa. Ħalli tuħu li trid minn għandhom. Lilek ma nkellmekx bil-ħlewwa. Imma xorta nħu li rrit. Taħseb? Sejra ximkien, sinjura? Għandek bżont mur Salbert? Eh? Tik, għalfej semmet li l-belt? Hello? Għandek x'tagħmel? Why, ma Casey, ta' żgur li għandi x'nagħmel. Mela jien bħalek, jien il-ħin nara kif nutilizzaħ tajjeb. Jiġifieri ma nistax inkellmek ftit. Diġà qed tkellimni, xi trid? Hemm xi vacancy hemmhekk għalija? Trid tiġi taħdem miegħi. Jekk hemm xi xogħol hemm jew talija qed nitħajjar, basta neħles minn Margaret Thatcher. Jekk tiġi taħdem hawnint, lanqas siegħa ma nagħmlu fl-istess bini. Għax taf, ma naqblux waħda, lanqas fuq it-temp. U issa qed tisaġera. Ħanara, għajdli
Għajd li kif tiddiskrivih l-ajru l-lum. Kif nista' ngħid li kif innu l-ajru jekk jien qiegħda Malta u int qiegħda Brussels? Iva, okej, tgħidlix fuq it-temp. Għajd li fuq il-partita tal-bieraħ, rajthom il-Manchester. Ma nafx tip ta' argument hu dan, jew tridni niġi naħdem miegħek jew ma tridnix. Il-verità? Mela, il-verità. Ma rridekx, sorry. Ek, proset. Jiena nammirhom nisbħalek li huma spontani u onesti, li jinfdu bis-sejf il-qalb ta' ħaddieħor basta jgħidu dak li jkollhom fuq l-istonku anki jekk jafu li se jbikkuh dak li jkun. Għalija? Le, sinjura. Mela għalik? Iva, ma lesta. Għatatli, kemm taħraqni meta tagħmilli hekk? Ma nixtiex noqgħod nfakrek kull darba. Kull minuta li tqatta wara dak id-desk qed inħallas tagħha jien biex int tkun tista' toħroġ tiddeverti, tmur shopping, issifer, tikol barra u tagħmel mitelf ħaġa oħra. Ma nippretendi li wara li tagħmel dan kollu minn fuq dari, it-tieni lura f'xogħol dak kollu li hu tiegħi. Telefonati privati għamilhom il-lejla! Jekk terġa' taqtali darba oħra, ma nistax inkellmek bħalissa u terġa' xiċċempilli. Casey! Ġejja! Casey! Ġejja, sinjura! Mela ħasbitni bionic woman. Dak xinu? Kafe, mhux għalhekk għajatli? Smajti ngħidlek kafe? Ma kellix għalfejn isimak, għax jiena effiċjenti. U ħalja wkoll. Armija. Ma tridux? Għadni kemm ħadd kafe 10 minuti ilu. U m'għandix ftit ieħorha issa. Jimporta? Poġġi bl-għejda ħankellmek. X'għamilt issa? Għalaq ftit ħalqek u isma biss. Tista' tagħmel hekk għal ftit minuti. Nipprova. Jekk niftakar tajjeb, meta kont ġejt għall-intervju kontatli, li l-mamma tiegħek kienet mietet meta kellek biss 15-il sena. Veru? Taf x'kellha? X'kellha? Jiena ma tlekx biex tibla sienek. Tkellem. Kella ta' barra minnaw. Insomma, xej ta' barra minnaw għax kull minn tisma. U taf x'ħasset qabel mandunat? Sinjura, jekk ma jimpurtax l-affarijiet personali tiegħi ma jinteressaw lil ħadd, mhux hekk? Għandek raġun. Naf. Għamil li appuntament l-isfar ħammu nagħmel check-up. Qed tħoss xi ħaġa? Għamil li appuntament! Ġralu, waqa' minn żewġ solarjoli. La safety. Mhux is-soltu? Imma meta se jitalmu dal-ħaddiema li safety precautions jistgħu salvawhom ħajjithom. Fejnu żewġi fejnu? Fejnu fejn? Żommu barra issa ħa naraw kemm hu gravi. Ħanu ssibha jien. Biex għamlek qatatli? Ikkalma sinjura. Qed inkun naf fejn hu żewġi fejn ħaduh. Bħalissa raġel tiegħek qed jiġi eżaminat ħalli naraw il-gravità tal-waqa'. Imminti issa ħjar tikkalma x'inhut li tagħmel hekk? Se jmut li hu! Se jmut li! Dik mhux il-bambin biss jista' jwiġbielek. Jekk tax qata ħadd xiċċempluni, qasda f'kif wasalta. Nista' nimmaġina. Żewġek hu x'inhu, hemm xi ħoftit kafe. Le ħjar noqgħod ma jmarux iġu jfittxuni ma jsibunix. U le ja ħasra, jekk fil-każ ifittxu lili.
Imxi miha jisma minni. Għamilti appuntament għal-isptar? Għadni le. X'qed tistenna li tieni xi ħaġa jieħduni bl-ambulanza? Le, sinjura, ma rridux jiġrilek hekk. Kull ma tlabtek tagħmel telefonata. Ġa provajt inċempel imma ma wġbunix. Mela erġa' ipprova. Ma nistax nitkellem bħalissa. Stenna, terġa' taqtali? Casey, bħalissa ħin ħażin. Kif issib minuta għamilli appuntament għas-sinjura għax trid tiġi tagħmel check-up. Ara ma tinsijiex għax ġa xebgħa tteqret. Għamiluli dil-ġimgħa u għamel mezz li tara int. Okej, ċaw. Tieni minuta, sinjura, ta? Okej, sinjura, serraħ moħħok. Għamiltu l-appuntament? Dil-ġimgħa. Din il-ġimgħa meta? Il-ħamis il-ġimgħa meta? Ma qalulix. Dar-boħra tgħidlix okej. Għax nofs xogħol għadek għamilt. Sinjura. Jina Joan jisimni. Okej, Joan. Ir-raġel tijak. Miet. Ux miet. L-ewwel ħaddek jiena lek għatkellimni biskossi biex ġil aħbar tieli bil-kwiet. Le, Joan jasra. Għadu ma miex. Imma qiegħed gravi għax ħadd daqqa fuq rasu. U se jkollna noperaw mill-aktar fis. Imma se jmut, żgur jmut. La għadu qed juhu n-nifsa temm it-tama. Dalgħod qabel telaq mid-dar ma ġiex ibusni għax konna miġġillin. Għax il-biraħ fil-għaxija battu jixxejjer għax qalli xi ħaġa fuq ommi u ħalih. Għarin kif qatt nista' nistabar. Imma inti dumejjed bil-fors. Qed ngħidlek ja ħasra qatt hemm it-tama. Ħanħallik ftit issa ħammur nġib il-formuli biex tiffirmhom u kuna nistgħu noħdu it-tieter minnu fih. Tani nix waħdi jawta! Issa nibgħatlek nurse miegħek. Imma jien se jkolli mmur nassisti fl-operazzjoni, ma nistax nibqa' miegħek. Malli jkolli xi aħbar niġi ngħidlek. Jekk jistejqer, qegħdlu d-dispjaċini li battu jixxejjer. Tgħidlu? Jekk jistejqer, ngħidlu. X'inhu huma chances? 50-50. Il-mara tiegħu nkwetata għax dalgħodu talqu xulxin ġildin. Proprju llum, eh? Milli fimt, s-soltu raġel tagħha jbuż qabel ma jmur għax-xogħol. Dalgħodu ma biżix. Miskina. Qed tara kemm hija importanti bewsa hux. Ejja! Biex hekk jiġri li xi ħaġa ħames minuti oħra, ma jkollux dispjaċiri. Imma jien m'iniex il-mara tiegħek u int għarux x'affarijiet dawn. L-irċevuta għandek Casey. Trida? Lejna, m'għandix nambija qed nistaqsik biex inkun ċert li ma tliftix. Ma tliftix. U inti tistenna biex tagħtihom lill-flus għata li kurzita. Rid xi ħaġa, Charles! Kemm tiffirma l-idejek jogħġbok, sinjur. Ġralkom xi ħaġa intu Casey? Le, dak għax nogost ninkija ftiti. Kemm tablu fil-gosti qed ngħid. Għaliex, għaltlek xi ħaġa? Għaltli li dolodu kienet qed tħugost tinkilek. Ivek għaltlek, imma minn għalija li tkun qed tinkini taf għax jien ma nagħtix każa minn waħda jidħol u mill-oħra joħroġ. Araj le, dik tgħidx kemm tikbri bil-lejl minħabba fija. Bis-serjetà. Għax jien jasra marridix. Ma tistax tniżilha minn Griżmea. Iva? Tgħidilha xejn, ha? Ħalliha, ma xejn kellha tiġini wara l-bib tagħmilli xi xenata. Ġieli ġitek wara l-bib? Qed ngħidlek, sinjura, ma tridx taċċetta li jien m'għandix grazzja magħha. Tibqa' tipprova,
Għadek ma tafx kemm ifitta. Naf. Tara, anke jint taf. Wara l-ħin tax-xogħol, għamlu li tridu mhux affari tiegħi. Ma jien hawn ċas, l-arit minn jinki u qasrit ġlied bejnietkom. Qegħdin niftehmu. Iviva, sinjura, fimtek. Kemm dom temġew? Wara l-oħra x'kull waħda. Inċ tindaħalli kemm indum nitkellem ma' sinjura. Mhux kemm tiffirma lek karta suppost. Ma jkellmitni ma nkellimix. Għalkek li ma tiflaħx. Ma tiflaħx? X'għandek? Mhux jien? Ej. X'għandha? Jittieħed? Ma nafx għandha. Lil ma qaltlix. Qed forsi qalet lilek għalhekk staqsejtek. Lil ma qaltlix xejn. Charles, xi ħaġa qaltlek. Ma jistax ikun li qatt timġew iċ-ċassat ħares li għadha l-ħin kollu? Daqs kemm fiha xtara. Għalhekk qed ngħidlek? Staqsitni fuqek u għattilha. X'għattilha? Li toqgħod tajjiba minn wara l-bib meta toħroġ mill-uffiċċju tagħha. Mhux veru? Mettilix. Qasija tara. Jekk kienu veru tpattija din, jisimgħu bik fl-aħbarijiet qed nafżak. Jimporta? Għandek għab titiġi għalija jew naqbad taxi. Richard! Hook, l-Aziz. Fej qiegħed? Ħalluqa. Ħalluqa? Kif qiegħed ħalluqa? Għaddi għalija. Issa ngħidlek kollox wiċċ imbwiċċ. Ġejja. Naħseb il-ġuħ qed jagħmel tiegħu. Min dejjem kont ivvintom u kbirt. X'jaħt. Mela ma x'jaħt. Għadek gustus u kapaċi ġenen li ma mara trit waraj. Taħseb? Imma ħija bqajt l-istess. Li jiġik f'moħħok tagħmlu. Ma stajċ għalmenu ċempilli mill-airport ta' Londra u tafżani li ġej. Mela ċempilli meta tasal Malta? Imma lilek kienet se tagħmilek xi differenza. Da żgur li kienet. Ma x'kont tagħmel f'dawk it-tlezzijak li kont flajru ġej lejn Malta? Ma nafx. Imma l-menu kont inkun qed nistennik, mhux ħsatni? Ivorra għaj toħt, l-arboħra nċempillek mill-Londra. Issa fraħt t-tbija jelek ma tara nisena. Immisni qasin kelmek lilek,
għad niddispjaċuta li ma ġejċ għad tiġti għajta. U issa rrid nidħol fl-ispejjeż biex niġi Malta. Għallik 13 min-nies. Worth it! Jien oħtok Rich, fallejt it-tiġ toħtok u jien xtaqt inqedek bestman. Issa la terġa' tiżewweġ, noqodlok bestman. Ma kollox trid waqgħat ċajt. U fejn hu tar-raġel li ħadek ħa nara ftit. Issa jiġi tibżax, bħalissa qiegħed ix-xogħol. Mela mhux aħjar torini fejn il-kamra tiegħi ħalli nilħaq niftaħ il-bagalja. Richard, m'għandix kamra x'inti kaw, one bedroom għandna. One bedroom? U jekk ikollok it-tfal. U mbagħad jekk ikollna tfal naraw. Jiġifieri jinsel orqod fuq is-sufan. Mhux għalhekk għatlek li jmissek abżajtni, kont nilħaq naħseb xi ħaġa. Tiġini għol jekk imur flukanda? U lex itmur flukanda ma tarax? Għandek il-oħtok. Inċedilek posti. Orqod ma' Nikos. U norqod jien fuq is-sufan. Żgur! Meta niġġieldu hemm norqod. Sena miż-żewġin u diġà torqod fuq is-sufan. Grazzi. Poċ bil-eda, hu biċaħelu mija jillum. Ma nistax, Sur John. Maġġel? Kif naħsir il-plattijak nitlaq niġri lejn id-dar, għax wett il-mara li sen sajru l-musaka, ħaq issir malajr ma trid tafna preparazzjoni. Iva? Mela allura la wetta murdu għax tikkonfondi. Issa l-plattijaj naħsru jien. U le ma tarax? Mur. Ma tafx li nindumni jkoll biex nomodu sew? Mur, nara kada. Mela nirringrazzjak, Sur John. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb. Ettara kem ġibt nisewux. Waħdi madni nħu gost namel xejn. Lanqas nikol. Kemm nixtieq li ninsa. Xi tinsa? Kollox. Tfulieti, sożieti, ix-xogħol. L-irġiel li kelli, mhux għax tant kelli. Ma nixtieq li ninsa kollox. Min jisimak titkellem jaħsbek xi disperata. Min qallek li m'inhiex? Wejja. Għalik minn uwejja ker. Int kemm il-boyfriend kellek sissa? Issa jinnaf. Kellek 5. Kelli iżjed. Kellek 10? Iżjed. Kif jista' jkun inti żgħar minni, kif jista' jkun kellek iktar minn 10? Għax jien intom magħhom inqas minnek. Inqas minn 3 ijiem? Ġieli dejt waħda tkun biżejjed biex ninduna li mhuwiex it-tip tiegħi. Għalfejn nerġa' niltaqa' miegħu jekk diġà jkun dejjaqni. U dejjem inti tlaqhom? Maġġoranza. Kik unsib wieħed li l-istess għadda tnieħdu, anke ma jkollix grazzja miegħu. Imma l-irġiel li noħroġ magħhom jien kollha ħaġa waħda jkollhom f'moħħhom. Ara ma jfettilekx titrakka ma' xi ħadd li ma jogħġbokx għax xi tispjaċik għal-omrok. Taħseb? Aħjar waħdek milli tispiċċa ma' xi ħadd li ma tħobbux. X'bajt waħdi? Casey, isma' minni aħjar waħdek. Kull ma nixtieq li jkollil xi ħadd li jbusni mar darba kuljum. Happy? Jekk tit nagħmluha kuljum forsi tieqaf teqret. Mhux lilek irrid. Min irrid raġel. Ħanħoss is-suf ta' jdeħ. Ħanħoss il-leħja tisponta. Ħanisma' dik il-vuċi soda. Ma fejn se nsibu. Imxi ħammorru l-barra. Tartiħaj.
ċin ta' men Nikos tiftaħu tala il-bib? Għax sibni ħazbal fil-bib? Richard, dan Nikos tijaj. Nikos, dan hija Richard. Dejjem xtaqt li kelli hija. Niċċelebraw. Richard ma jixrobx Nikos. Le, għaliex? Nibżar saħti. ċorta sammuto ta? Iva, imma almenu mmut b'saħti. Toġobni! Issa mhux aħjar tmur tilbes ħaġa ma jmurx għalek dak ix-xugaman. Ma tlix li ġejħuk? Ma kontx naf. Ċempilli mill-airport u għalli li hija tħalluqa, jaħsibtu qed jiġġajta. U fejn se joqgħod? Mhux hawnikos fejn tridu joqgħod dak li biss għandu. U taf kemm se jdum? Ma jafx. Ma jafx. Ġi ġib li Christmas tree wara l-bib. Qatt kien hemm xi ħadd li ġab li Christmas tree wara l-bib? La, imma mhux għax ma xtaqtx. Xtaqt li xi ħadd iġib li Christmas tree wara l-bib tad-dar? Christmas tree flix kun imbit li jkun. Irrid ikun raġel romantiku biex jasal jiġi wara l-bib tad-dar tiegħi sempliċiment biex iħallili xi ħaġa. Charles, romantiku? Trid ittieħ ċans jurik. X'jurini? X'tip ta' raġel hu? Taf kif ħares lejja? Jiflini minn fuq s'isfel. Mhux hekk trid? Imma skont il-min? Jaqgħu dan ma jogħġbokx. Ma nafx. Iddiskrivijuli. Twil, irqiq, jiġbaħ lil... Isu... Ma nafx il-min jiġbaħ u ma nafx Isu. Ma jipportax ikna għot fuq s-sufa noħt, veru. Wissa ma tarax. Ma nixtieqx nifirdek minn marraġel. U dok mu sa jgħid xej. Imbilli ma jgħid xej ma jfissirx li qed jieħu gost li ġejt jienu se nħarbtilkom ħajjitkom. Għadek ma tafux. Nikos ma jżomm xejn fuq l-istonku. Kieku l-idea tiegħi mo ġbitux, kien jaqbatu jgħid li jkun hemm min ikun hemm fil-kamra. Għada nsiplu kamra. Issa se nieħu fastidju. Qed nofrilek posti minn qalbi. Xej xej, jien missja niftit. Tamlinna l-ġid. Xejn trid tista' titla? Illum mhux se tkun waħdek, se torqod ġuli waħdek. Mhux għax miġġildin ta' le, inna ma niġġildu waħda sew. Toqgħod tissemmi ġlied Nikos ħiex tajjatlu! Se nimmissjak. Anka jien. Ejn nisfnu waħda qabel nitla. U ejja Nikos, għax dak qiegħed waħdu hemm fuq. Allura, isma, mhux se nkun babysitter miegħu u xien? Le, imma taċċajt inħalluh waħdu għadu jasal? Mur issa. Ma titgħidli xejn qabel immurux? Bħal xiex. Ma nafx. M'għandi xejn xi ngħidlek. Żgur? Le, ta, m'għandi xejn, veru. Ara tlaqt. Tajt ma kontx sa ngħidlu, inħobbok kieku hawn kien jibqali. Ali. Ali. Għajtli ma. Jorqot ma ġembillu. Għalfejn? Di s-sodda kbira wis. Biex kultant inħossni mitlufa fija. Allura trid li l-ħdejk, ħalli nintilfu fl-imkien. Irridek ħdejja, għax inti timri li ħafna mill-volt li għandi. Mhux xorta, narqota.
jimporta qed noqdu bil-lamxejn mixawla x'tidlam ċappa nibżajjen. Le, ma jimportax. Et mentix se torqot. Ek ma naqra ftit ma jġinix in-nas. Ha, ha, ha.